il-kap nazzjonalista Adrian Delija iddikjara li l-allegazzjonijiet li għamlet fuq id-defni Karwana Galizja huma affarijiet tal-passat. Delija għal dan waqt il-programm Extra fuq l-istazzjon nazzjonali. Però żgur dawk huma affarijiet tal-passat, huma affarijiet tal-passat ta' qabel ma kont fil-politika. Karwana Galizja allegat li Delija daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġejjin mill-prostituzzjoni. Allegazzjonijiet li poġġew lil Delija f'punt fejn qatt ma jista' jitqies bħala kap kredibbli f'għajnejn in-nies mill-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Fostom Jason Azzopardi li minkejja l-attentati disperati ta' Delija biex jintogħob mal-fazzjoni Busuttil sikwit jattakka lil Delija fuq il-medja soċjali. Iżda Delija qal li m'għandux problema bli jgħid Azzopardi. Tidher bħala kritika jew attentati jew. Tuża! Mela jekk jiena m'għandix problema nsemmihom kollha ta' jekk jiena semmejtu Jason Azzopardi. Din id-dikjerazzjoni tistona ma dak li qal f'Ġunju li għadda meta qal li m'għandux ħin xaħli miegħu. Jiena naħseb ħa ninjara li Jason Azzopardi, ma naħsibx li għandi nitlef iktar ħin biex noqgħod nagħti każ dak li jitkellem dwaru fil-medja soċjali. Matul l-intervista, il-kap nazzjonalista li se naqilu rid ikeċċ lil Busuttil mill-Partit Nazzjonalista dwar il-gidba ċertifikata tal-Igrant spiċċa jaħlef għall-integrità tiegħu. Persuna li l-integrità tiegħu żgħid Busuttil. Mistoqsi dwar il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista, Delija qal li aċċerta ruħu li l-partit qatt mhu se jdaħħal transazzjonijiet illeċti. Aċċertajt ruħi mat-tim finanzjarju tiegħi illi ma jkun hemm ebda transazzjoni li b'xi mod anke indirett tikser il-liġi. Dan minkejja li l-kap nazzjonalista żamm l-iskema ta' ċeduli infassla minn Busuttil meta kien kap flimkien mal-eks teżorier Rosette Take, skema li tfasslet biex iddur mal-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Naqas ukoll li semmi li l-Partit Nazzjonalista għadu bla teżorier minħabba żewġ riżenji f'perjodu ta' 3 xhur. Waqt il-programm Delija spiċċa jattakka wkoll il-medja għax qal li hi favur il-gvern. Il-mezzi tal-medja anka konvenzjonali gazzetti huma sproporzjonalment favur il-gvern. Okay. Mela illum il-ġurnata qegħdin ngħixu f'pajjiż fejn il-libertà tal-espressjoni effettivament hija kalpestata. Huwa prova jilmenta wkoll dwar l-istazzjon nazzjonali. Dan anke jekk fil-programmi ta' TVM Jay u Sejjer kif innota l-preżentatur innifsu li fakru kemm il-darba mar fuq il-programm tiegħu biss. Jien fil-konfront tiegħek siżentek ħames darbiet, Ġosu Muscat kelli darba biss fil-programm. Dwar l-immigrazzjoni, Adrian Delija nfex f'dadija kontra l-gvern, żvija mis-suġġett tant li ħawwet anke lill-preżentatur. Liema gvern? Il-gvern ta' Joseph Muscat. Il-gvern ta' Joseph. Imma kien hemm tnejf din l-istanza. Għax ħawwet niftit li ma nafx. Kien hemm tnejf din l-istanza. Oh, hawn dak mhux. Le, iltħawwetni. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.